It-tkabbir ekonomiku qed iwassal għal effetti mhux mixtieqa, sentiment li qed jinħass minn ħafna Maltin u Għawċin. Kien dan li ħareġ fl-artiklu ta' opinjoni fil-Gazzetta Times of Malta miktub mill-professur fi dan l-Università ta' Malta Lino Briguglio meta kien qed jitkellem dwar l-ekonomija Maltija. Fl-aħħar jiem ġie żvelat li l-Unjoni Ewropea qed tbassar li fl-2024 l-ekonomija ta' Malta se tkun qed tikber b'rata maġla meta kkumparata ma' pajjiżi Ewropej oħra. Għalkemm din tinsemma pożittiva, Briguglio qajjem dubji serji dwar dan kollu kif it-tkabbir ekonomiku mhux neċessarjament iġib affarijiet pożittivi miegħu. Briguglio qal li tkabbir fil-GDP li bażikament ifisser id-dħul li jseħħ li jinkludi it-taxxi eventwalment imorru sabiex il-pajjiż ikollu titjib fil-prodotti u servizzi tiegħu. Jista' jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu iżda jista' wkoll iwassal biex ikollu l-effett kompletament oppost. L-effett oppost kapaċi jġib miegħu attivitajiet li jniġsu lil pajjiżna, degradazzjoni tal-art, skumdità bejn il-poplu u effetti oħra li jaffettwaw lil kull persuna residenti f'pajjiżna. Fost dawn natant l-eżempju tas-siġar fil-Mosta li l-għan ta' tqaċċid tas-siġar kien għal attività ekonomika, iżda minflok ħadet spinta li kienet se taffettwa l-kwalità tal-ħajja tar-residenti Mosti. U l-istess tal-kostruzzjoni li ftit qed jiggwadanjaw minn dan iżda fil-maġġoranza qed ibatu jum wara l-ieħor. U x'ingħidu għal bajjiet li nataw li negozjanti b'ħafna spiċċaw jittamaw li jsibu mqarrokna żgħira fuq xi bajja. Quddiem dan kollu l-Gvern Laburista jibqa' jwebbes rasu jinjora l-karba ta' ħafna professjonisti u tal-poplu Malti u Għawċi.